L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Imexxu b'eżempju ħażin u dan it-titlu ta' editorjal tat-Times tal-ħamis dwar kif il-Partit Nazzjonalista baqa' jikser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Dan hekk kif għal 3 snin sħaħ baqa' jaħbi il-kontijiet finanzjarji tiegħu u d-donazzjonijiet li jirċievi kif stipulat bil-liġi. L-edur tat-Times sostna li jekk il-Partit Nazzjonalista irid jassigura standards għoljin fil-ħajja pubblika m'għandux għażla li imexxi b'eżempju tajjeb. Bilaw l-Ingliż People in Glass Houses should never hailstones, it-Times komplit tinnota kif il-kap nazzjonalista Bernard Gregg evita li jagħti tweġibiet ċari dwar il-mod lampanti li l-partit li jmexxi qed jaħdem b'mod illegali. Fl-aħħar jien Bernard Gregg saħaq li mhux isib awdituri bosta osservaturi jinutaw li ħadd ma jrid jiffirmalu għat-taħwit li għandu fid-dar ċentrali. Mitlub jispjega Bernard Gregg ħarab. Ralla mhux jiffirmawhomlok l-awdituri. Għattejt hereżijiet kbar. It-Times zidet tajt li l-ewwel ħaġa li kap ta' partit u partit politiku għandu jagħmel u li jirranġa daru, xi ħaġa li anke ġiet innutata minn midja oħrajn fl-aħħar jiem. Bl-etorjal tat-Torċa wkoll jisħaq li Gregg u l-Paladini tas-Saltna dritt jippritkaw ħafna fuq dan, imma fl-istess waqt jibqgħu jinjoraw li l-Kummissjoni Elettorali wara li nħarġu 5 ittri ta' twissija. It-Times fl-etorjal tagħha qalet ukoll li fil-waqt li b'mod pubbliku issib ir-rapport tad-donazzjonijiet tal-Partit Laburista dawk tal-Partit Nazzjonalista li ħaddem l-iskema sigrita ta' ċedoli ma ssibhom imkien għall-aħħar snin. Dwar it-taħwit fil-Partit Nazzjonalista hemm anke deputati ta' Bernard Gregg li qed jiżgiċċaw jew jiddiżassoċjaw irwieħhom. L-ewwel li bdiet kienet Roberta Mezzola li l-prestazzjoni tagħha quddiem mistoqsijiet pertinenti kienet evidenti kemm kienet dgħajfa u kellha taħrab. Imbagħad Ivan Bartolo ta' 6pm għalinna li hu m'għandux jaqsam. Il-kap għalli ma sabx awditorji jiffirmaw kontijiet. Tlabtu spjegazzjoni? M'għandix naqsam. Kemm ilu Bernard Gregg kap il-Partit Nazzjonalista għaddu qatt ma ressaq dak mitlub skont il-liġi tal-finanzjament tal-partiti.